Fl-għodwa tas-Sibt filgħodu quddiem il-Parlament fil-Belt Valletta, volontiera ta' St. John ikkommemoraw Jum is-St. John permezz ta' simulazzjonijiet ta' inċidenti varji li jistgħu jsiru. Is-St. John hija assoċjazzjoni volontarja li tipprovdi taħriġ ta' kwalità tal-ewwel għajnuna u tgħin ukoll f'attivitajiet tal-massa illi magħha msieħba mal-150 membru volontarju. Hija tikkonsisti fis-St. John Ambulance li ġiet imwaqfa 110 snin ilu biex tħarreġ numru ta' volontiera fl-ewwel għajnuna u assistenza primarja tal-pazjenti. Is-St. John Training Branch li ġiet imwaqfa fl-1882 li sa minn dakinhar baqgħu jagħtu korsijiet lil pubbliku u anke fuq il-post tax-xogħol. Magħhom hemm ukoll is-St. John Rescue Corps li rat il-bidu tagħha fl-1986 bilan li tħarreġ membri volontarji b'mod professjonali. Waqt żjara li għamel il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia, intqal kif is-St. John taħdem jitfit ma' bosta dipartimenti waqdiet, partikolarment id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Kollaborazzjoni li b'sodisfazzjon tkellem dwarha ċ-Chairman tal-Kunsill ta' St. John, Dr. Michael Frendo. Li aħna wkoll qegħdin naħdmu ħafna mas-CPD, ġifieri ma' Civil Protection, billi nagħtu servizz ta' firefighting u nagħtu servizz ta' rescue. U allura nkunu nikkollaboraw magħhom meta jkollhom bżonn nagħtu l-appoġġ tagħna. Fin-nofs ta' nhar ta' filgħodu persuni kwalifikati li jagħtu l-ewwel għajnuna bdew iwettqu testijiet mediċi b'xejn għall-pubbliku u jwettqu dimostrazzjonijiet fuq tipi differenti tal-ewwel għajnuna u salvataġġ. Hemmhekk iltqajna fost l-oħrajn mal-Assistent Kummissarju ta' St. John Ambulance Noel Grixti D'Amato illi ilu 30 sena volontier. Magħna tkellem dwar l-aktar esperjenza illi baqgħet ittimbrata f'moħħu sa issa. Esperjenza li kelli ħafna varji, ġifieri. Apparti first aid aħna nagħmlu attivitajiet tal-massa. Ġieli kollok inti casualties li apparti l-first aid titi kollok pereżempju tikkonvinċi il-ġenituri fuq xi ħaġa pereżempju li ġrat waqt duty partikolari kellna casualty tal-11 years. Allura inti xogħolok li tagħmel huwa li mhux first aid biss, li tibgħu tikkalma l-ġenituri, affarijiet bħal dawn. Preżenti kien hemm ukoll kadets ta' bejn l-10 u 16-il sena u badgers ta' bejn is-7 u l-10 snin li wkoll urew ħiliet illi talmu tul is-sessjonijiet tagħhom ma' St. John. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.